Tħallu l-ebda prattika politika tgħaddi mingħajr ma tesprimu l-opinjonijiet għal ġid ta' ħaddieħor. Kien b'dan il-kliem li l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Kalaxxon għala il-programm STEP organizzat mill-Għażad, programm li offra lil dawk li attendew taħriġ sistematiku għal politika effettiva. L-għana ħari wara dawn it-tliet ijiem kien l-iżvilupp tal-għarfien u ħiliet politiċi u soċjali kif ukoll taħriġ għal dawk kollha li qed juru x-xewqan li fil-futur jissieħbu bħala kandidati elettorali, persuni li huma interessati fl-attiviżmu politiku jew għal kwalunkwe parteċipazzjoni fil-ħajja pubblika, inkluż wara l-kwinti. Net News kellem ma' Alex Perici Kalaxxon li ħeġġeġ biex kull persuna tagħmel l-ewwel pass fil-politika għal ġid ta' pajjiżna. Kull partit jaraf li l-bżonn li hemm fil-pajjiż u li dejjem ikollna politiċi li jkollhom l-entużjażmu li jkollhom il-kompetenza, però li fuq kollox iżommu quddiem għajnejhom l-iskop aħħari ta' kull politiku. U dak l-iskop huwa wieħed biex inti b'dak li tagħmel, b'dak li tgħid, bl-istrateġiji u kull ma tagħti l-parteċipazzjoni fih, iġġib il-qudiem, tikkontribwixxi biex iġġib il-qudiem u tittejjeb il-ħajja ta' nies ta' madwarna. Fix-xhur li ġejjin STEP se jkompli joffri workshops varjati minn diversi persuni esperti fis-suġġetti.